L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 7 ta' Novembru nilqakom għal qudiesa u Rużarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu iwissina li ma nistgħux naqdu lill-Alla u lill-flus għaliex min jiġri biss wara l-flus u jwarrab lill-Alla jitlef l-ikbar teżor li għandu l-bniedem, il-paċi f'qalbu. Istamara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx għall-bin ġufa, imqar jekk din tinsa jien ma ninsik qatt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ninaqdu flimkien l-għodwa tajba ejjew nfaħru lill-Alla u narfu li xejn u ħadd ma jista' jieħu post Alla. Bl-interċessjoni ta' Marija li qed nagħmlu t-tifkira tagħha, illum it-tifkira tagħha bħala il-Providenza qaddisa. Ejjew narfu li qegħdin fidejn Alla li jħobbna u li joss id-dinja tagħna u l-ħajjitna. Ħuti biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa jew narfu n-nuqqasijiet tagħna, ma fuq kollox narfu l-ħniena ta' Alla u nitolbuh maħfra. Inti li rid li l-Verġni Marija tkun il-qaddejja li tiegħek fid-dinja mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li tellajt fis-sema lil ommok Marija u għamilta sultana tal-ħolqien kollu, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rid li f'ommok Marija l-Knisja tara dak li tixtieq u tittama li tkun fil-glorja tas-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla l-providenza tiegħek tqassam kollox bordni li qatt ma jinkiser. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bl-interċessjoni tal-Verġni Marija ibnek dbiet minna kull ħsara u tatina kull mawta fejda għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ħuti, jiena fraħt ħafna fil-mulej tal-li fl-aħħar rġajt ħadtu ħsiebi. Minn daqshekk intom dejjem ħsibtu fija, imma sa issa ma kellkomx okkażjoni. Qiegħed ngħid dan mhux għax neħtieġ xi ħaġa, imma x'issa tallimt ngħaddi b'dak li jkolli. Naf ngħix fil-aks, naf ngħix fil-ġid. Kollox drajt u noqgħod għal kollox, ix-xaba u l-ġuħ, il-ġid u l-aks. Għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li qawwini. Għamiltu sewwa ħafna meta qsamtu miegħi id-batijieti. Intom tafu wkoll Filippin li fil-bidu tax-xandir tal-Evanġelu meta ħallejt il-Maċedonja, ebda knisja oħra ħliefkom ma ssieħbet miegħi fil-qlieħ u fit-telf. Għax imqar meta kont fit-Tessalonika għal darba tnej battu tgħinuni meta kont neħtieġ. Mhux għax jien infittex lotijiet, iżda nfittex il-frott li joktor fil-ġid tagħkom. Għandi kull ma neħtieġ u aktar. Intlejt kull ma wassalni għandkom permezz ta' Epafroditu bħala offerta tfuħ u sagrifiċċju milquh u moġub minn Alla. Jimlikom Alla tiegħi b'kull ġid fil-ħtieġa tagħkom, skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwiġbu flimkien ħin il-bniedem li jibżam il-mulej,
ħini il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej, li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek. Flimkien, ħini il-bniedem li jibża mill-mulej. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-raqqa, għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' it-tifkira tiegħu. Flimkien, ħini l-bniedem li jibża mill-mulej. Qalbu qawwija m'għandux minn xiex jibża, iqassam u jagħti lill-foqra, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, rasu merfuha fil-ġieħ. Flimkien, ħini l-bniedem li jibża mill-mulej. Ġesu Kristu għad li Kinani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanaw permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu għamlu għalikom infuskom ħbieb taqlih il-ħżunija ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-erejjex ta' dejjem. Min hu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Min hu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira huwa diżonest ukoll fil-ħafna. Ma li jekk ma wrejtux ruħkom fidili fil-qlih il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li ju ta' ħaddieħor, min se jagħtikom dak li ju tagħkom. Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew ikun jobgħod lil wieħed minnhom u jħobb lill-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Il-Fariżej li kellhom ir-reba għall-flus meta semgħuh jgħid dan, qabdu jiddieħqu bih. Iżda hu qalilhom, intom dawk li tagħmluha ta' nies sewwa f'għajnejn il-bnedmin, imma Alla qalbkom jafa. Għax dak li f'għajnejn il-bnedmin hu kbir, quddiem Alla huwa mistkerraħ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ekka l-kelma ta' Ġesu jgħidilna l-Vanġelu tal-lum il-Fariżej li kellhom ir-reba l-flus meta semgħuh jgħid dan kollu qabdu jiddieħqu bih. Jiddieħqu bih, forsi jerfgħu għajnihom il fuq u jgħidu ma dan qiegħed jgħix f'dinja. Il-messaġġ li jagħti Ġesu anke fir-rigward ta' relazzjoni tagħna mal-flus, mal-ġid, ma' dak li aħna nużaw fil-verità fid-dinja, meta jgħidilna dak imma tagħmluhx Alla. Hekk ir-reazzjoni ħafna drabi tkun din imma dan qed jgħix f'dinja. Hekk mbagħad nirrealizzaw li din qed ngħiduha lil Ġesu li bih saret id-dinja, li bih sar kollox. Jista' jkun imma li Ġesu għandu iktar raġun milli naħsbu aħna u li aħna wkoll għandna bżonn din il-kelma tiegħu li teħlisna. Il-kittib Franz Kafka jagħmel dan l-eżempju, jidher daqsxejn stramp, jgħid l-eżempju ta' dak l-annimal fiċ-ċirklu li jieħu l-frosta minn idejn is-sit u jibda jsawwat lilu nnifsu. Dan li qed jgħid Ġesu meta inti tagħmel oġġett jew bniedem ieħor, meta tagħmel il-flus fost l-oħrajn Alla tiegħek, tkun jisek bħal dal-annimal qiegħed tagħżel li ssawwat lilek innifsek għaliex kif nindunaw mbagħad mill-esperjenza tagħna li qisu qatt mhu biżżejjed, tiġi dik il-reba li isemmi l-Vanġelu r-reba l-flus li dejjem trid iżjed u tnawwar minn ġewwa l-libertà tiegħek, issawwat lilek innifsek stess
u tkisser ir-relazzjonijiet kollha, ir-relazzjonijiet mal-ħolqien, ir-relazzjonijiet mal-istess membri tal-familja tiegħek, ir-relazzjonijiet ma' min jieħu s-servizz tiegħek fil-professjoni tiegħek. Kemm hu allura sabiħ li nerġgħu niskopru li Alla wieħed hemm u dak ma jużax frosta. Dak biex itik il-ħajja. Hu Ġesu mhux biss jgħidilna dil-verità, ma tistgħux taqdu lil Alla u lill-flus, imma Ġesu jtina wkoll biex ngħid hekk il-mediċina dak li jgħinek biex il-flus mbagħad ma jeħdux ma jikkapparrawx ir-ruħ tiegħek. Hu s-sigriet għandna l-kelma li jirrepetija sikwit hawnhekk, il-kelma fidil, il-kelma li jafdawlek. Hekk hemm din il-kelma fedeltà. Il-fedeltà ddaħħlek f'relazzjonijiet. Il-flus wieħedhom jagħmluk inti u l-flus, qisu dik biss teżisti u dik tifgak. Fil-waqt li l-kelma fedeltà ġibek f'relazzjoni. Hekk l-ewwel nett allura l-kelma gratitudni wkoll għax inti meta taraf li l-ġid li għandna id-dinja li ngħix fiha xtajt jien biex irċevejta. Ma rċevejta bħala rigal. Hekk allura naraf li nagħti glorja lil Alla u nirringrazzjah. Anke l-kmandament weġġaħ lil missierek u l-ommok. Miegħu fit-tradizzjoni ludija kien hemm din il-gratitudni għaliex il-ġenituri jagħtuni 3 rigali kbar. Il-ħajja, il-wirt, dawk li l-ġid li jgħinni niżviluppa t-talenti tiegħi, u t-tielet il-fidi. U inti taraf li nirċevejt u lura nos, u dik is-salvana li xkultant kemm inweġġaw lill-istess membri tal-familja tagħna, jista' jkun lill-istess ġenituri u nanniet għaliex narawhom x'se jieħdu flok f'sens ta' gratitudni. Ġieli mmorru kontra ħutna stess biex nieħdu il-wirt li rċevejna b'xejn. L-ewwel sens huwa ta' gratitudni. It-tieni aspett sabiħ f'din il-fedeltà huwa li taqsam ma' ħadd ieħor. Kemm huwa sabiħ meta il-ġid li rċevejt għarraft il-valur tiegħu li dak il-valur jikber iktar ma tużah għal dak li hu tajjeb. Fl-ewwel qari smajna l-esperjenza sabiħa ta' San Pawlu l-Komuni tal-Filippin li kienu qegħdin isostnuh hekk fil-ħidma tiegħu biex iwassal l-Evanġelju. Kemm isir ġid hekk minn tant insara u nies oħrajn meta il-ġid tagħhom jinvestuh għal kawża tajba, l-edukazzjoni tat-tfal, xi ħaġa li temmen fiha x'tagħmel ġid lis-soċjetà, is-sostenn għal istituzzjonijiet li jaħdmu għal ġid tal-bniedem u għal dawk l-iktar għaddejjin mid-tbatija. Kemm jikber il-ferħ f'qalbek meta l-ġid taf li użajtu għal xi ħaġa tajba biex tmexxi dak li hu tajjeb u taġid għall-oħrajn. U l-aħħar kelma marbuta mal-fedeltà huwa li jien naraf li hemm fuq min nista' nserraħ. Hekk San Pawl jgħidilna b'mod sabiħ hekk fil-kitba tiegħu lill-Filippin jgħidilhom għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li jqawwini. Hekk naf ngħix bli għandi jgħid. Kemm id-libertà din, meta taf tgħix bli għandek, mhux nimtela bl-ansjetà li dejjem irrid iżjed. Dik il-libertà li jgħid San Pawl naf ngħix fil-ġid u naf ngħix fil-aks, imma lix jaf lil xi ħadd, jaf lil Alla. Għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li jqawwini. Din l-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu, li jien minix waħdi, jien naraf l-providenza ta' Alla. Hekk jew nitolbu lil Mulej li nirċievu din id-duwa li qed jagħtina Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Il-kelma fedeltà. Il-fedeltà ta' Alla meta tani tant ġid din id-dinja, il-fedeltà li rċevejt permezz ta' min ħabni u ta' min isostnini, il-fedeltà meta jiena stess il-ġid tiegħi ngħixu f'relazzjonijiet li jagħmlu l-ġid, il-ferħ li nħoss meta naħseb f'ħadd ieħor u fuq kollox li naraf li l-istorja ta' ħajti hija f'idejn Alla. Ma nikkontrollax il-ħajja kollha jiena għandi kontroll ta' ftit. Nagħmel dak tajjeb imma naraf li ħajti kollha qiegħda f'idejn Alla u salvani, inserraħ f'idejh.
Aħna narfu il-providenza ta' Alla u l-imħabba tiegħu għalina, aħna nirringrazzjawh għad-dinja li provdinna, hekk huwa r-relazzjonijiet u l-persuni li poġġa f'ħajjitna, ejjew nresqu wkoll it-talbiet tagħna. Nixtieq l-ewwel nett nitlob għal persuni fil-Gwatemala u diversi pajjiżi oħra tal-madwar fl-Amerika Ċentrali li jintlaqtu mill-uragan biex il-mulej jekk isostni lil min qiegħed jgħix id-dbatija fiċ-ċirkostanzi, hekk lil dawk li qegħdin isostnu lil persuni fost l-oħrajn missjonarji Maltin u Għawċin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min jgħix f'xi sitwazzjoni ta' miżerja biex isib is-sosten tal-komunità Nisranija, nitolbu wkoll għal mexxejja tal-ġnus biex jarfu jagħmlu l-aħjar għażliet sabiex jipproteġu jmexxu l quddiem il-ħajja anke tal-persuni l-iktar fraġli. Ekkun nirringrazzjawk mulej għal tant nies li jagħmlu l-ġid u jieqfu mal-oħrajn għatihom il-perseveranza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk li għaddejjin mid-dbatija tal-mart, min forsi qed jaqta' qalbu għal diversi raġunijiet, hekk mulej nitolbuk issostnihom bil-imħabba tiegħek, hekk u tgħinna wkoll kif nikkomunikaw ma' ħutna il-viċinanza, is-sens ta' ħbiberija, is-sens ta' aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hekk nirringrazzjawk mulej għal l-imħabba infinita tiegħek. Katina li nkunu bħal Marija, jekk li nserħu fidejk u nintelqu fid-dejn l-għajnuna tal-Ispirtu tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li ninnofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla l-dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li ninnofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla l-dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħniena tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-Knisja tiegħek u bl-interċessjoni tal-Om l-aktar ħanina ta' ibnek uri magħna l-ħniena tiegħek u għatina l-għajnuna li neħtieġu f'waqta bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex inti fil-providenza tiegħek tal-għaġeb rid lill Verġni Marija wara li l-Ispirtu Santu xeħet id-del tiegħu fuqha, tnissel il-feddej u tagħtih lid-dinja. F'Kana tal-Galilija talbet il-bina Alla rejjes u għamel l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. L-ilma nbidel f'inbit, ferħu l-mistednin u d-dixxipli jemmnu fl-imgħallem Ġesu. U issa bħala sultana fil-lemin ta' ibnek tgħin lill-Knisja fil-ħtiġijiet kollha tagħha u hi Ministru ta' tieba u Om li tipprovdi kollox għal kull wieħed u waħda minna għaliex lilna Kristu fdana lila minn fuq is-salib. U għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej,
Osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr qassam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, ninxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll nitolbuk. Agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu il-missierna kull darba nitolbu wkoll biex jagħtina l-ħobżna ta' kuljum. Kieku narfu nindependu mill-providenza tal-Alla aħna nitolbu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi,
iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu il-qawwa ta' tqarbina li għamilna bl-ikel tas-sema mulej tibqa' dejjem fina għaddejja tiegħek biex bl-interċessjoni tal-Verġni Marija Om il-Providenza Divina aħna u nfittxu qabel kollox is-saltna u l-ġustizzja tiegħek qatt ma nkunu nieqsa mill-għajnuna kollha li neħtieġu f'din id-dinja. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ħlessenna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri l-inti jomna għalik isma' t-talb tagħna dak li twiret għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l misteru tal-fer meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim Amen. għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim Amen. għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikoll li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikoll li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrina dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet lil bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrina dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa ta' matana. Slim għalik li l-ek inajtu, għali xaħna turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmu, eja mela avukata tana dawar lejna dawk lajnejn tijek tal-ħniena, u rina wara dan it-trufnament li l-ġessu frott imbirek tal-ġuf tijek, oħanina pija oħelwa Verġni Marija. Amen. Għall-intenzjoni tal-Papa missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli trid int kif issemek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafri minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistriħu fis-slim, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla, Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu qaddis Alla, Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazzom Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdussija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. torri dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda,
Itlob għalina. Ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel taba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina. tlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin, San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek l-sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb tal-lum. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada il-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta fjum it-tifkira. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bigkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri kollha sabiex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Infakrukom li min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Il-kumplament tal-għodwa tajba.